Lejn rappreżentanza ugwali. Din hija tema ta' dokument tal-konsultazzjoni pubblika li tnieda 3 filgħodu f'Kastilja u li b'4 proposti ewlenin qed jissuġġerixxi li fil-Parlament jiżdiedu massimu ta' 12-il siġġu li jmorru għal deputati nisa. Dan bħala parti mill-ħidma tal-Gvern li jżid ir-rappreżentanza femminili fil-Parlament u li bħalissa hija sottorappreżentata, tant li 14% tad-deputati biss huma nisa. Iċ-chairperson tal-Kumitat Tekniku li ħadem fuq din ir-riforma l-Professur Carmen Sammut qalet li l-Kumitat qed jipproponi mekkaniżmu korrettiv tal-ġeneru li jippermetti siġġijiet addizzjonali għas-sess sottorappreżentat li jkun kiseb inqas minn 40% tas-siġġijiet parlamentari. Spjegat li b'dan il-mekkaniżmu jiżdiedu 12-il siġġu riservati għas-sess sottorappreżentat li jkunu kontestaw l-elezzjoni iżda ma jkunux telgħu il-proċess eżistenti. Qalet li kieku kellha titħaddem fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet ikollna 22 mara fil-Parlament minflok 10 kif għandna llum. Il-Professur Sammut qalet li s-siġġijiet addizzjonali se jintgħażlu permezz ta' dawk li jissejħu voti moħħlija. Il-proposta hija li jinfetħu l-voti moħħlija għaliex ftit hawn nies li jafu li fuq kull distrett ħafna drabi jkun hemm kważi kwota illi ma tintużax. U aħna qegħdin ngħidu li jinfetħu dawk il-voti jingħaddu il-voti tan-nisa u mbagħad il-nisa li jintgħażlu għal dawn it-12 siġġu ikunu minn dawn il-voti moħħlija. Il-Professur Sammut spjegat li f'ċirkostanza fejn fil-Parlament jiġu eletti inqas minn 40% irġiel, il-mekkaniżmu jiskatta favurjhom. Żiedet tgħid li f'każ li jkun hemm bżonn 12-il siġġu, 6 jmorru għall-Gvern u 6 l-Oppożizzjoni. Proposta oħra hija li titwaqqaf kummissjoni biex tfassal strateġija l-ugwaljanza u dan mhux biss fejn jitlu l-liġijiet. Tara, pereżempju, li jkun hemm iżjed nisa fil-kumitati parlamentari u anke fir-rwol ta' ċer, li jkun hemm ħinijiet adekwati li jkunu family friendly għal membri parlamentari. Il-possibilità li jkun hemm membri parlamentari backbenchers li jażlu li jaħdmu full time, li jkun hemm nursery fil-Parlament, li jkun hemm kmamar għall-familja fil-Parlament, li jkun hemm ħinijiet aktar adekwati. Proposta oħra hi li jiġi emendat lat dwar il-finanzjament tal-partiti biex l-istat joħroġ fondi li jintużaw mill-partiti ħalli jħarġu kandidati mis-sess sottorappreżentat. Il-partiti mbagħad iridu jagħtu rendikont finanzjarju dwar kif intużaw il-fondi f'rapport annwali li jintbagħat lill-Kummissjoni Elettorali. Ir-raba' u l-aħħar proposta hija li jiġu estiżi r-responsabbiltajiet tal-Kummissjoni Elettorali li wkoll mhijiex rappreżentata miż-żewġ sessi. Il-konsultazzjoni tibqa' dejja sal-21 ta' Mejju u l-ħsieb tal-Gvern li r-riforma tidħol fis-seħħ din is-sena biex tkun tista' tiġi attwata l-elezzjoni ġenerali li jmiss fl-2022. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.